raw il-bandira Angliża. Ma min għalek. Ixti fuq karettuni bijaw il-revolvers tal-pompa. Jisparaw. Mela allura kif qed tgħid inti fil-festa jalqu l-barijiet. Sawa. Biex jekk kienu nidħolġu l-bar u nitolbu Heleker, għalli ma ngħidx tisem għax inkella neħel multa mant l-awtorità tax-xandir, u inti taf xi ġifieri, jgħid li lejna tal-werqa biss nistantik għax dak ta' Malta, birra. Ta' Malta biss. Jekk nitolbu biċċa ċikkolata ġejja mill-Ingilterra, l-inti tajba, jgħid li le, u bajt biss nistantik, għax dak tradizzjoni Malti. U issa din hija il-varjetà li ssiet il-festa. L-argument mhux da, l-argument il-festa għandha tibqa' ssir jew għandha tieqaf. Hija mhux kwestjoni da, mhux kwestjoni da, hemm ċertu sens ta' patriottiżmu fil-festa. Għalhekk ma naqblux, il-festa għandek tespon dak kollu li hu Malti. Issa jekk inti jiena ħadlek l-aspett tal-bandiera, hija affarijiet żgħar u dettalji. Però qed tur il-mentalità illi inti m'intix qiegħed kuntent dak li għandek pajjiżek. Jiena mod sifirt ħafna drabi għaddejt festi, il-bnada tan-nazzjon ma tarax laqas tara ta' band. Anzi, qabel kien mhux għandna disgrazzjatament ta' Malta anke il-gażini, qabel kienu jgħidulhom il-gażini ta' Stikland u ta' Mizzi. Qatt ma kienu tagħna daw, għax il-politika da f'Seddemba wkoll. U fi żmien Stikland meta kellu xi qed mal-Knisja, daħal mit-tieqa. Beda jissussidja il-gażini tal-banda fl-irħula. Biex allura jidħol ħalli jerġa' jagħmel paċi mal-Knisja u allura jifret ukoll il-pajjiż. Biex għaddejt kontra favorijiet ta' fil-fatt il-melliħa għatem għadna xejn ħażin, għatem żewġ gażini, wieħed ta' Stikland l-Imperial u li ieħor jgħidu ta' Mizzi. Jiġifieri dawn kollu ereditarji. Dan jekk tidħol fil-psikoloġija, l-antropoloġija tal-festa, għandek Dulluvius Hirsch tajt. Però nirritorna s-suġġett. Il-festa għandha tkun 100% tagħna l-Maltin għal-Maltin. U għanna turizmu domestiku għana. Għanna nafu wkoll li per esempio raħal ieħor għandha ċertu distinzjoni. Per esempio jekk tmur iż-Żurrier, id-distinzjoni tagħhom, il-karatteristika tagħhom mal-bnada fuq il-bejt, per esempio. Post ieħor għandek per esempio fejn fil. Hemm postijiet oħra msemmin għan-nar, per esempio, mhux fejn ngħidu. Il-belt ma sax tagħmel nar, imma l-belt il-knies tal-belt infawrin bit-teżori tal-knies imbagħad. Speċjalment il-festa tal-xitwa l-bija kien il-festa ta' San Pawl. It-turisti li rajt jistaxbu ġol Knisja, hija ħasra, hija mhux ngħid xejn la kontra l-gvern, laqqas favur. Però il-festa Maltija għandha s-servu wkoll ta' promozzjoni turistika, għax fuq kollox aħna xemxu baħar għandu kulħadd, Mediterran kollu. Imma t-turizmu kulturali u l-għatana u l-festa tiġi l-ewwel nies, għax tikxef l-affarijiet kollha li għanna xaqsmu aħna bħala artiġanat u bħala dak kollu. Kumment zaħi minn Father David u mbagħad se ngħaddi sur Girxi wkoll. Fatt meta tara l-ismijiet tal-gażini, tinduna li ma kienu il-pro-Italians u il-pro-English. Per eżempju, tini jekk idea fakkarna xina. U semma l-melliħa, Imperial, ovvja. Pro-English, Imperial. U l-oħra li sem bit-Taljan u soċjetà fil-armonika la Vittoria. Tinduna il-politika kif era. Jiri tarom l-ħu. Daw ta' Mussolini u l-oħrajn ta' Chelsea. Ma insomma. Però il-puntu ġifiri ara kemm dawn daħlu u affettwaw anka l-iżvilupp soċjo-politiku ta' Malta l-festi, kemm ara kemm huma integrati, ġifiri min jgħidlek li l-festi ma influenzawx is-soċjetà Maltija u l-istorja Maltija, ma tafiex l-istorja Maltija. Sur Girxi. Girxi. Jien nibda minnaw, jien il-pożizzjoni tiegħi bħala bniedem il-5 ġenerazzjoni involuti fl-organizzazzjoni ta' festa. Hija li il-festa tibda fil-Knisja u tkompli barra. Kif qalu diversi nies qabli. Jekk ħad tipprova ddaħħal felis u tajt ta' barra ta' ġewwa tilta l-festa. Inti tista' tagħmel marċ u tagħmlu marċ lill-Alla tax-Xemx. Is-sens tal-festa li ssir barra, iċ-ċelebrazzjoni ta' barra, hija kontinwazzjoni tal-festa li tibda ġewwa, l-festa reliġjuża. Hija manifestazzjoni, espressjoni tal-ferħ li għandu jkollna biex niċċelebraw dak il-qaddis u qaddisa. Dik l-ewwel waħda. Issa, għalfejn il-Knisja jiena niġgħu nitkellem fisem il-Knisja, żgur li le. Però jiena naħseb, mhux sammur lura 300 sena,
teoriji ta' Salvo naħseb hemm bżonn jorqomhom naqra u jekk irridu neqirdu l-barokk nwaqqgħu il-Belt Valletta. Min fejn nibdew sar? Nibdew minn Kastelja wejja. Le. Issa, permettili. Ħafnajn, issa ħanajt. Le, ma ħanajt, offendejt. Jiena l-Belt Valletta nħobba u ħafna. Imma l-Belt Valletta imbniet fis-16 seklu, mhux għandna fl-20 seklu. Dik li qed ngħid jien. Skużani, ma hekk dak li jgħidu. Point taken. Point taken. Waqqgħu il-belt. U l-problema tal-Knisja hija. Il-problema tal-Knisja hija illi għal ħafna żmien reħit qed ngħid mis-70s law. Biex inkunu ċari, mis-70s law. ċediet l-armi. Ma tatx jew ma rridx tagħti każ, jew ma setax tagħti każ, il-fattu li qisha irrinunzjat għal kontroll l-awtorità se jagħmlu li trid. Għall-organizzazzjoni. Għall-organizzazzjoni tal-festa esterna. U f'ċerti każi rridu nammettu l-affarijiet ħarbu. Li hemm ħażin f'dan id-dokument huwa illi jagħti każ Launcher Critics illi jikbu fil-gazzetti bl-Ingliż, joqogħdu fuq il-peltroni, fuq sieq, illi qishom jifhmu f'kollox, u minn għalija l-Knisja li qed ħatoġob il-dawk ħatimxu ma' żminijiet. Mhuwiex il-każ. Għax dawn in-nies tagħmel x'tagħmel il-Knisja, kritiċi lejn il-Knisja kienu. Ma kritiċi lejn il-Knisja sa jibqgħu u probabbilment jekk jaħsbu l-reliġjon kollha hija xi ħaġa ta' nies li huma ta' sottokultura, l-istess ħajbqgħu jaħsbu. Jiġifieri il-Knisja kif jgħidu bl-Ingliż, it is barking up the wrong tree. Jien ma naqbilx li għandu joħroġ dokument bir-rispett kollu lejn Lori, lejn Godfrey, lejn Joe Towman, għal xejn qed niddiskutu. Jiena nemmen, jien radikali ħafna. Li fih tajb da dokument l-introduzzjoni li kitibha l-Arċisqof. Mid-dera. Il-bqejja ħassar, m'hemm bżonnu. M'hemm bżonnu. Ħankompli. Il-punt tiegħi. Twila l-introduzzjoni li kiteb l-Arċisqof? Le, xiġi xfaċċat. Fej, jgħid isma' xielu l-ispirtu nisrani. Il-Knisja bħala Knisja tridna niċċelebraw mill-qaddisin, tridna nifirħu. Mhix Knisja tan-nies meqrudin ta'. Ma m'għandha xejn kontra li nifirħu. F'pajjiżi oħra l-Knisja fil-Karibow, il-Knisja fl-Afrika x'tagħmel? Taqbad it-tradizzjonijiet tal-post u tibni fuqhom. Hawnhekk għandna tradizzjoni li nbniet ma' żminijiet. All right. U rridu hekk għax hemm xi ħadd bravu. Bl-iskuża nirrestawraw mhux nirrestawraw, noqtluha. Dawn huma l-affarijiet li jagħmluna Maltin. Ma kontribwawx il-festi. Aħna m'għandniex Verdi, m'għandniex Puccini. Għandna l-Kappella Nani u l-Kappella Buġeja. Il-bieraħ tpaxxew jisimgħu l-Kappella Nani, issa jew San Domenico, ejjew ix-Xara l-Bambina u simgħu l-Kappella Buġeja. U jekk ma tgħidx inti tisma' tal-livelloli ta' mużika, all right, abżoq li fuċi. Inti mużiċist. Ejja, aħna, per eżempju, ħabib tiegħi li huwa ħabib tiegħek Alfi Fabri, li huwa mill-belt minn naħa t'isfel ta' San Domenico bħali, jaħob jiġi jisma' l-antifona. Alfi Fabri issa taf tip ta' mużika jdu. Imma dik xi ħaġa li qiegħda fih. Jiġifieri aħna li trid tagħmel il-kurja sempliċi tgħidilna isma'. Il-festi qegħdin hemm biex jiċċelebraw il-qaddisin. Il-festi qegħdin hemm biex nuru li aħna tassew insara. Iċċelebrawhom kif tridu. Basta fi spirtu nisrani. Però jien ħanoqgħod watchdog. Meta tiżgarra, mbagħad iridu nitkellmu sieb. Intik ċans, intik it-tieni ċans, intik it-tielet ċans. Ma t-tielet ċans ħanaraw sa nagħmlu. U ħanajdlek għalfejn mhux tajjeb dokument. Għax ma tistax tikkodifika, ma tistax tilleġisla l-kollox, il-beraħ kien hemm xi ħadd bravu l-belt. All min jaf il-belt kif ilu mal-festi, San Paolo joħroġ mill-Knisja tiegħu, jinżel Sada San Paolo, idur Sada San Domenico, jitla' Sada Merkanti minn maġġem il-Knisja ta' San Domenico. Kif huwa sewwa,
idoqqu l-qniepel ta' San Domenico hekk. Kien hemm xi ħadd bravu